It-tnejn wara nofsinhar Oliver Scicluna ħal ġurament ta' membru parlamentari. Scicluna nħatar deputat Laburista hekk kif il-Prim Ministru Robert Abela ippropona lil Oliver Scicluna sabiex inħatar deputat. Fl-ewwel diskors tiegħu bħala membru parlamentari, Oliver Scicluna irringrazzja l-Prim Ministru Robert Abela għal fiduċja li wera fih. Innota kif huwa bħala kummissarju għad-drittijiet tal-persuni b'diżabilità qatt ma ħares lejn wiċċ ħadd u saħaq li se jkompli jagħmel dan bħala deputat Laburista. Fl-aħħar snin dejt fil-pożizzjoni ta' kummissarju għad-drittijiet tal-persuni b'diżabilità. Inħoss li għamilt dejt dmiri dejjem b'lealtà lej il-persuni b'diżabilità u l-familjari tagħhom mingħajr ma ħarist lej ebda uċuħ u lej ebda kuluri. U jiena kif ukoll għamilt f'dawn l-aħħar snin se nkun qed nagħmel naqdi dmiri bl-istess mod f'din il-Kamra. Oliver Scicluna inħatar deputat Laburista wara nhar il-ġimgħa li għadda il-Prim Ministru Robert Abela nnifsu ressaq l-isem ta' Oliver Scicluna quddiem il-Grupp Parlamentari Laburista. Huwa ġie approvat mod unanimu. Aktar tard l-Eżekuttiv tal-Partit Laburista approva din il-co-option ta' Scicluna sabiex ikun membru parlamentari. Intant matul il-jum ta' tnejn, Scicluna ppreżenta littra ta' reżenja tiegħu minn kummissarju għad-drittijiet tal-persuni b'diżabilità fejn kien ilu jservi f'din il-kariga minn Ġunju tal-2016.